Id-deputat nazzjonalista Francis Zammidimek se jkun qed jitresaq il-qorti akkużat biqtil involontarju. Dan brabta ma' każ fejn ħaddiem il-Latvja miet waqt li kienet jaħdem fil-lukanda Seabank fil-Mellieħa f'Marzu tal-2012. L-eks-ministru għat-turizmu se jitresaq il-qorti fil-kapaċità tiegħu ta' eks-direttur ta' Seabank Hotel and Catering Limited. Zammidimek se jkun qed jidher il-qorti flimkien ma' seba' persuni oħra li jinkludu sidin tal-lukanda u professjonisti li kienu qed jaħdmu fuq l-estensjoni tal-proġett. Il-vittma tal-inċident kien il-Latvjan Maksims Artomonovs li spiċċa miet taħt it-tifrik. Tifrik li biex inħareġ minnu saru 18-il sija ta' tfittxijiet. Il-każ seħħ meta kienet iżgħar ma' scaffolding f'parkeġġ li kien għadu kif inbena. Artomonovs, missier ta' tifla, indifen il-Latvja, il-post fejn kien jgħixu fejn kien hemm ommu, martu u bintu li l-kol kienu jiddependu fuqu. Mingħatijaw, deputat nazzjonalista Zammidimek iddefenda l-pożizzjoni tiegħu billi mal-Malta Today qal li appoġġa fuq il-bord li jagħżel kuntrattur u sfortunatament persuna tilfet ħajjitha. Żied li issa trid tkun il-qorti li tiddeċiedi l-livell ta' responsabilità tal-persuni involuti. Skont Zammidimek dawn l-akkużi, anki jekk serji, m'għandhomx ikollhom effett fuq ix-xogħol parlamentari tiegħu u għalhekk m'għandux ħsieb li jirriżenja. Minar ma daħal fil-mertu tal-kas innifsu, fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar kif il-kap tal-oppożizzjoni rid ministru jirriżenja fuq ħabta b'karozza. Staqsa jekk allura u x'se jitlob ir-riżenja tad-deputat tiegħu la darba qed jiffaċċja każ aktar serju. Dan fil-waqt li fakkar kif kienu bosta l-okkażjonijiet fejn il-kap tal-oppożizzjoni tkellem dwar standards fil-politika imbagħad għamel mod ieħor.